F'atmosfera ta' festa, ċiklisti u sewwieqa tal-muturi imlew it-toroq ta' Ħażabbar fi tmiem il-pellegrinaġġ tradizzjonali bl-inkwadru tal-Madonna tal-Grazzja. Il-pellegrinaġġ tar-roti telaq mir-Rabat, waqt li tal-muturi telaq mill-Mosta, brotta kemm xejn itwal biex imbagħad iltaqgħu l-fgura u daħlu ftit wara xulxin f'Ħażabbar. Fih ma jieħdux sehem biż-żabbarin iżda nies minn kull rokna tal-pajjiż. Għal uħud kienet l-ewwel darba, għal oħrajn appuntament ta' kull sena. L-ewwel li waslu kienu s-sewwieqa tal-muturi. Il-Madonna ġiet dikjarata bħala protettura tagħna tal-motorcycles u somma tal-vetturi u hekk. U naħseb tkun ħaġa sabiħa hekk tara ħafna jingħaqdu miegħek u hekk. Illi ningħaqad miegħu ħafna żmien bir-rota u issa din l-ewwel darba bil-mutur. Biċċa minn Ħażabbar u għandi dotazzjoni għall-Madonna. Ftit wara waslu ċiklisti li fosthom kien hemm il-Prim Ministru Roberta Bela. Dejjem nagħmilha jien nagħmilha ħajti kollha. Mhux l-ewwel darba mela. Naħseb is-46 darba. Sabiħa ħafna, tibda mir-Rabat, għall-ewwel tibqa' nieżel hekk imbagħad għandek naqra qatfa lejn il-Marsa, imma vera sabiħa, esperjenza sabiħa. Meta konna żgħar konna nagħmluha. U dejjem inżidu xi ħaġa fir-rota wkoll. Dejjem nagħmilha għax exercise. Innit minn snin noqgħod allura noqgħod magħhom ukoll. Dan il-pellegrinaġġ isir kull sena u jmur lura snin 50 bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-inkurunazzjoni tal-kwadru titolari tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Kien beda bil-muturi u ma' żmien iżdidu wkoll ir-roti. U anke min m'għamilx ir-rotta bir-rota jew bil-mutur ingħaqad fil-pjazza biħġaru għal din il-festa. Anke għaliex il-festa tal-Madonna tal-Grazzja tagħlaq l-istaġun ewlieni tal-kalendarju tal-festi tas-sajf f'Malta.